Il-Gvern nieda għall-konsultazzjoni pubblika l-politika nazzjonali bi 23 miżura li għandhom l-għan li jillimitaw l-użu ta' prodotti tal-plastik li jintużaw darba biss qabel ma jintremew. Dan kollu qed isir b'konformità ma' politika Ewropea li għandha l-għan li tnaqqas l-użu tal-plastik li huwa dannu għall-ambjent. Il-Perit Michel Piccinino li qed tikkoordina l-proġett spjegat illi l-qafas imfassal mill-Gvern Malti imur lil minn dak propost fil-politika Ewropea biex minkejja li aħna l-iżgħar stat membru xorta niksbu r-riżultati mixtieqa. L-istrateġija se tiffoka fost l-oħrajn fuq it-tnaqqis fl-użu ta' prodotti bħal basktijiet tal-plastik, straws, friket u skiken tal-plastik u kontenituri tax-xorb fost oħrajn. Tinkludi il-fuq minn 20 miżura li għandek prodotti li iva tinħarsu li jitwafqu li jintużaw possibilment, però mbagħad għandek inċentivi oħrajn li jinkludu ġbir, pereżempju li jkun hawn skemi, anke skemi volontari li bihom permezz tagħhom ikun qed jitnaqqas il-possibilità li dawn il-prodotti jispiċċaw fl-ambjent tagħna u allura jagħmlu l-ħsara. Fost il-miżuri proposti hemm restrizzjonijiet ta' ċertu prodotti tal-plastik fis-suq, rekwiżiti għad-disinn tal-prodott u anki sistema ta' rifużjoni fuq xi kontenituri tal-plastik. Tul l-aħħar xhur qatt ta' stabbilimenti għażlu li ma jagħtux prodotti magħmula minn dan it-tip ta' plastik fejn ma kienx hemm bżonnu. U finalment li eventwalment fuq l-art, fuq fl-ambjent tagħna, naraw anqas prodotti ta' single use plastic kemm għall-użu tagħna u kemm allura saħansitra li jkunu qed jagħmlu ħsara lill-ambjent. Il-Ministru José Herrera u s-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri laqgħu il-miżuri mfassla mill-Awtorità l-Ambjent u Riżorsi l-ERA u ħeġġu lill-pubbliku biex jipparteċipaw fil-konsultazzjoni. Il-konsultazzjoni infetħet fl-10 ta' Mejju u se tibqa' miftuħa għal 6 ġimgħat. Il-pubbliku huwa mitlub jibgħat il-kummenti tiegħu fuq era.policyconsultation@era.org.mt. Idħol fuq għan.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.